Il-Partit Nazzjonalista għandu pjanċar dwar kif se jkun qed iwettaq it-tnaqqis tal-VAT għall-istabbilimenti tal-catering. U dan ġimtenni mill-kap tal-Partit Nazzjonalista meta spjega mal-medja li diġà tlestew il-costings, l-istudji kollha u anka minn fejn se jkun qed jiġi finanzjat dan it-tnaqqis fil-VAT lir-ristoranti u l-istabbilimenti tal-catering. Fl-aħħar jiem Alex Borch wiegħed il-Gvern immexxi minnu se jkun qed inaqqas il-VAT tal-istabbilimenti tal-catering minn 18% għal 7% kif huma stess ilhom jitolbu snin. Dan se jaffettwa lil mijiet ta' sidin ta' stabbilimenti tal-ikel u anka kiosks kif ukoll il-ħaddiema tagħhom. Allura se jkun hemm eluf ta' persuni li jintlaqtu minn din l-inizjattiva tant importanti. Alex Borch spjega li l-Partit Nazzjonalista tkellem mal-esperti u fidejh għandu l-costings minn fejn se jkunu qed jiġu l-flus biex jisir dan it-tnaqqis fil-VAT u anka l-frott li se tkun qed ħalli miżura bħal din għan-negozji tal-catering f'pajjiżna. Għandna l-istudju kollha, kollox preparat, nafu minn li ma income streams ħajitlu kif il-gvern u anke l-istorja turi wkoll. Ġifieri għal kontra ta' dak li qal Caruana, il-pajjiż kull meta b'xi mod naqqas il-taxxa jew il-VAT din tħalli ripple effect li jerġa' jkun hemm investiment li terġa' ddawwar l-ekonomija u li b'xi mod ieħor il-gvern dejjem ikollu iktar dħul. Mal-Malta Today, Alex Borch ċerta li l-proposta hija vijabbli u tista' titħaddem. Din hija studjata minn esperti li wkoll urewna li it's feasible u l-gvern ikun jista' jiffunzjona biha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar settur ekonomiku ġdid li se jkun qed iressaq il quddiem u li f'pajjiżna attwalment ma jeżistix. Settur li qed timbotta ħafna l-Unjoni Ewropea u li gvern ġdid nazzjonalista kommess illi jiżviluppah anka f'Malta. Din hija industrija totalment ġdida li Malta għadha ma teżistix waqqas tissemma, ġifieri però hija xi ħaġa li l-Ewropa qed timbotta ħafna u li nemmnu li aħna nistgħu nkunu proġett pilota tajjeb ħafna li toħloq ħafna xogħlijiet ta' kwalità għall-Maltin u l-Għawxin kollha. Xejn Riolo għal Net News.